Kif għana ħbib nispera li tinsabu tajbin, il-provi ta' kwalifikazzjoni għadhom kemm intemmew għal daqstant analiżi żgħira ta' dak li rajna ġewwa Monza. Nibdew bit-tajjeb, Grande Carlos Sainz, it-tielet post. Ma kontx qed nistenna li ħanispiċċaw it-tielet, imma riżultat sodisfaċenti ħafna sewa l-Carlos u sewa lina l-McLaren f'dik li hija dik il-gwerra li bħalissa hemm għat-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi għal daqstant bravo Carlos, riżultat pożittiv. Bħalma kien riżultat pożittiv ukoll li ġab Lando Norris illi għada ħajibda mis-sitt post. Sissa ħbib tiegħi supporters tal-McLaren, l-appell tas-soltu, saqajna mal-art. L-importanti li nġibu l-punti għada. Ħalli inkomplu anki niddefendu t-tielet post li għanna fil-kampjonat tal-kostrutturi, pero bravi Papajas u bravu Carlos. Nota ta' kronaka, il-pole position ħada Lewis Hamilton imma ormai dik hija storja li nut li noqogħdu nirrepetu. Sergio Perez spiċċa raba u naħseb l-ewwel darba tal-istaġun ir-Red Bull qegħdin barra mill-ewwel mit-tieni fil-lira. Seħu l-ewwel fil-lira ta' timijiet il-mortali għalkemm ormai Verstappen huwa bbina tat-tielet post. Imma insomma, kwalifika tajba l-Mexico illi kif qed nibda raba qabel il-Verstappen ukoll. U koll il-Racing Point illi qed jippruvaw ukoll ifittxu illi għada nisperaw li le jaqilbu ilna u forsi jġibu dak il-podju li Perez ilu ġew pratikament mill-bidu tal-kampjonat. L-Alfa Tauri illi tant kienu qed ibeżżawni fil-sessjoni tal-bieraħ ħajbdew l-10 u l-11, Voldiri qegħdin ftit lura, u Kimi Raikkonen illi Kimi se jibda l-14 għada, però dak l-inċident li kien hemm fl-ewwel parti tal-kwalifikazzjoni Ocon dardara ostakola l-Kimi bl-ikraħ, anzi Kimi għadda t-tieni fażi u jiena qed nippretendi li l-stewards jiżaw il-pont tal-ħadid fuq Ocon fuq dak l-ostakolar u jitfawh fuq wara, u mhux qed nettek biss għax Ocon isuq mar-Renault li huma rivali kompetituri diretti tal-McLaren, imma fil-verità anke taraw l-inċident deret ċara li Ocon skwalifikaħ is-soltu farsa ta' Monza ngħidilha jiena ta' nies li jippruvaw suqu bil-mod, towing u mhux towing biex nippruvaw nfottu l-ħadd ieħor, il-farsa ta' Monza di tissejjaħ li sfortunatament naraw dal-aħħar sentej. Nispera li l-stewards u l-FIA jagħmlu xi ħaġa biex din farsa ma sseħħx wara kollox. Aħna rridu naraw minu l-iktar veloċi fl-iktar trakka veloċi li għandna fil-kampjonat. Kapitlu Ferrari, Charles Leclerc 13, Sebastian Vettel 17 barra minn Q1, Bastian 5, nerġa' ntenni l-argument li ngħid. Jew il-Ferrari mhux qed jagħtu każ jew nkella Vettel ikompli konferma li huwa sewwieq spiċċut fl-opinjoni tiegħi aħjar jaqbad u jirtira bil-kwiet milli jibqa' ħanuża l-espressjoni diretta jaqannejk bħalma qiegħed fil-fatt jagħmel. Sewwieq ieħor ukoll qed jiddiżappunta huwa Alex Albon illi ser jibda fid-9 post għada għal darba Red Bull jidher illi mhumiex qegħdin daqshekk tajjeb imma kollox bil-kundizzjonali. Għada l-ewwel kantuniera tkun importantissima li noħorġu minna qawwijin u sħaħ, speċjalment Carlos Lando, importanti għaliex hemm il-punti xi jintrabħu, punti importanti, punti fundamentali, nerġa' ntenni fundamentali għall-gwerra tat-tielet post fil-kampjonat tal-kostrutturi li bħalissa fiha hemm 4 timijiet marbutin f'7 punti. Jiġifieri nistennew u naraw, ovvjament jien qed nagħmel il-kondizzjonali li Lewis Hamilton se jirbaħ it-tiġrija u Valtteri Bottas se jispiċċa fit-tieni post. Naħseb li għalissa nistgħu nifqgħu fuq il-kapitlu kwalifikazzjoni tal-Grand Prix ta' Monza.
inkitbu fuq l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed video logs rigward il-lob tal-Formula 1, il-lob tal-Inter kif ukoll il-logħba tal-Ingilterra fil-waqfa internazzjonali klik għada wkoll jitla il-video ta' analiżi fuq il-partita Iżlanda-Ingilterra wara li jintom ukoll grazzi l-kull il-feedback li għamilt fuq il-paġna ta' Facebook fejn tlabtkom jekk tridux li nibdew ntellaw video logs għall-lob tal-Ingilterra wkoll li t-tim nazzjonali li nżomm jew jien apparti ovvjament it-tim nazzjonali Malti. Għal daqstant klik fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube like għal dan il-video u subscribe fuq l-istazzjon tagħna li żed kontenut minn dan ix-xorta. Like fuq il-paġna ta' Facebook għal kontenut ġurnalistiku, Antonello Sports Blog dejjem, klik. Twitch għal live gaming, l-istess Antonello Sports Blog, klik. Nfakkarkom ukoll għall aħjar kwoti rigward il-Grand Prix tal-Italja ejjabet.com, il-like jew il-paġna tagħna fuq Facebook kif ukoll il-pattu l-kundizzjoni tilabu b'mod responsabbli idħlu subscribe jew ilabu magħna klik finalment ukoll għal like oħra l-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing, il-paġna tagħhom fuq Facebook kif ukoll is-sit tagħna għax jien ukoll nikkollabora magħhom www.velocityesportsracing.com klik hemmhekk ukoll. Kif tlestu minn da kollu, ħamlu l-xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba għada il-video log tal-partita Iżlanda-Ingilterra.